Sen i prezenta il-Bebecon 4 Elia bħala 3-in-1, iġifiri, i kollok Elia un-baħt wihet jistajaze, jow il-Compact Caricot, jow il-Window Caricot, il-Compact Caricot ija Caricot ħafifa, u il-Window Caricot ija Caricot ma'amra biziet features. Mal-Caricot u l-Pushcir, un-baħt jistajjuhu il-Creatis Car Seat li huwa Group 0 plus Car Seat min ta' twerid sa' jisu sena il-basket dejjem ikun jikumplimenta s-set kważi f'kull in one li wieħed jixtri. Se niprezenta il-Windu Karikot fuq l-Elea Xazi. Il-Windu Karikot hija karikot mamra ħafna features. Il-drap -e li jużaw il-bebe konfor u għakollu fire rate għadin tiġri t laqat b-sigaret. Joktu sufajna ma jħuxi n-nar u waterproof, se x xita ġifiri, um, te resistant u għanka UV biex il-UV ma -fejja x-idrap u ma jaddix minn Il-karikot, hija importanti li wieħed jifhem, illi post fejn tipproteġi il baby l ewwel sitt xhur tal-ħajja tiegħu. Ġibri mhix oġġett tas-sajf jew tax-xitwa, imma post għal kumdeta u għal well-being tal baby tul l-ewwel sitt xhur. Il-karikot, il-windu, tista' teħel fil-karozza wkoll. Jiġifieri anke l baby, -baby meta noħorġuha mill-isptar nistgħu noħorġuha fil-windu karikot għaliex tgħaddi l-istess safety standards li għaddu il-Group Zero Car il l-R4404 mal l-window karikot, ħaj kollok kit, ma la biex nifmu sejġri, nafsu daw il-release buttons, handles joħorġu mil-ġemp, u tin istajin nota, illi daw il-handles ħaj jħorġu minnaw, biex lit tkun dritta u meta nerfaw, ma n u d-nerfaw mill-lu ħafna, ma sempliciment tinqala. U, fkjerin najd lek terġa teħel mal l-xazidik, edha immaħla lesta. Ma dina li sien għamlu t-naslu l karotza se nerfaw il-tarbija, se fuq il-sita wara, ras il-baby dejn fit ċentru ta' sita wara, u sa' il-baby dejn il-birba. Dal-kit, idealment, se nipraparaw għabel. Metan iċru il dan sejħel ma' z-zewt seedbelt, ma' seedbelt ta' nofs u seedbelt ta' il il-beba Mela, għawekka, għanna il-kit, naħdu seedbelt tal karotza minġol kit, u naqfluħ bil-lock l-orange. U l-istess it-tini wahda sen wahluwa ma' ta' tan-nofs. Bad sempliciment n tan-kit u jeħel ma' l point l-insibu fuq l-windu karikot. Wahda t-tejsa il-baby u l-ohra ħdejras il-tarbija. Il-baby minnaħal-ohra minn ġowa għandek il-3-point harness illi jista jitwal u jiksar minn barra trit u għafax li għafna. Kull manna na buttuna u ġew li nafsuwa minna u u meta nafsu dil-buttuna nix biex jistikka u nafsu dil-buttuna biex jitwal. Mela dal-ħarnes ma dal n'użawx biex fil-karotza ma importanti n'użawħan għanka meta perżempju til-għajn bil-karikot jow edin n'użaw il-baby fil-triq. ma jkonna l-baby restrained u importanti Għafna jessi dan il-ħarnes nistawna il ta' il illaw pockets fil-ġempa posta fejn jista juqot, imma kif ħatibda terfa juqt tal l-baby deħalment dawn daw nerġa għu nuzawo. Ġibja pockets fil-ġemp biex ma juqoduċ taħt il-tarbija me tkun tkun riqda fil-ġurnata. Il-windu u kol jgħa mamra polistajrin, il-li jgħa mamul ċertu mot, ċertu forma, biex jgħtu konem side impact, impact impact, bumper to bumper, jew jgħu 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 importanti, jgħu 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 sa' saw barra. Jassorbi xie impatt biex jiprotegġi ras il-baby. Jek xaħat juqot fi t-tilet post ħdejn il-baby fuq wara, il-karikot għandaw u koll tiqa kbira biex wieħet ikun jista jara il-tarbija u għanka fi s-sajf jaddi frisk ventilation li kollu bżom. Di t-istat t-rombla ruħa u għanda l-attachment biex tuqot pulita u it tinda tal-windu tista tinżel bit waħda. Ġibreka ħna jkonna tarbija riqda fidejna, ma n-niċa fejn u rasa l ewwel bej l-handu l-wħud, imma dil-ħud tista taqbat u t faċilment bit-wahda u t tpoġġi poġi tarbija biżjed kumdita. Il-ventilation li għandha l-windu huwa ventilation eccezjonali. Għandha ih doppju, fil jista' jara kompartament doppju taħt, kollum ta biex l-arra kisa titħol taħt dal-kompartament, u mbagħad l-arra sħuna tisħon titla l-fuq u tiġi replaced bl-arja friska. Allura, liġri, iġri inaqqas il-possibilita illi jitrabba condensation jew moisture bej lining, lining u l-ġemp tal-karikot. Il-lining u koll jistajn għala kolloxin ħasel u għet jistajara li huwa padid tip ta' foam għal iżjed protezzjoni f'każ ta' incident. Il-saqqu li jużaw dawk konfor huwa ventilated, jgħaddi l-arja, u joffri ktar kumdita għal-baby. Il-windu karikot, meta titpoġġa mal-art, tista tiġi rocking karikot. U siba kom l-ġoddar biex il-baby zomma ziet rilassata. Il-windu karikot li edha fuq l għal tinqala, U se naraw il-kreatis kif jieħel minn floka. Il-kreatis kasit jaqaf postu fil-modulo clip system, faċli ħafna. Il-kreatis kasit u għollu għu li akkomoda l-baby minn ta' twelit sa' jisu sena, sa' 13 kilo. Għanna weight limit apposta ġol kasit biex i kemm kem nistaw nħallu il-baby, sa' li ma' etta nħallu il-baby ġo dan il-kasit. Ġvek il-tarbija tkun tizen iżjed minn 13 kilo, il-group 0 plus kasit ma' jistax jintuża. Il-kreatis kasit

skont l-età u t-tul tat-tarbija biex dejjem joffri dik il-protezzjoni ekstra stra fejn jkun il ras il-bejbi. Il-tripo ħanees li dejjem l-istess sistema babekhom foj jis sikka u jinħall milli naħsu lill-buttuna. Kushingħu taħt għal kif wieħed jista' jara, kemm jista' jkun jiġi però dejjem għandna il-limitazzjoni tal-ħin. Ma nistgħux jinħallu tarbija ġruħna ta sħiħa tip ta' karsit. Wieħed irid jużaħ b'kawtela għaliex ma joffrix il-pożizzjoni -il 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 adekwata għal-ħin twil għal-tarbija. Dejalment, il-tarbija għan użaw il-karikot, il-prem għal-maġranza tal-ħin u ma jkonna għadjiet mux daqsek fit-tul għan użaw il-kasit. Ma ninsewx li daw it-nej il-windu u l kreatis it-nej jistaw fil-karotza. Il-kreatis għan zibu ħafna għafna bħala multifunction seat. ġifir dan jistaj jintu ġoddar bħala rocking seat. minn ġoddar għan fil-karotza. ġifir li fuq is seat ta' uddim, jew fuq is-sit ta' wara. Impoġġu qudiem jekk biss nistgħu nidħlu l-airbag. Jekk l-airbag ma tistax tintefa' mela wieħed ma, ma jistax ipoġġi fuq is-sit ta' qudiem. Imma jeħel l-istess ħaġa bi iħares blura lejn is-sit, immaġinaw dan joqgħod fuq is-sit fuq qudiem jew l-istess ħaġa joqgħod fuq is-sit ta' wara. Is-seed belt tal-karozza ħaj jidħol fejn tara l-plastic points il-blu jidħol minn hemm taħt u r-return idur minn wara u jibqa' til fuq. Jekk it-tarbija tkun qed blura u jkun hemm xi impatt, dejjem per esempio bumper to bumper impatt zaħir, dak l-impatt ħajġi mifrux fuq wara tal-baby. U bekk bekk ma jkunx hemm restrain fuq is-sider u il wiplex tal on Jiġifieri jiġi kollox mifrux fuq wara. U jisir kemm jista' jkun mill-inqas ħsara li tarbija. Il-kreati skażit ukoll huwa forsa każit, It-tella safety rating oli ħafna, għandu insulation bsaħtu oħxon ħafna u bsaħtu u għapolis mamula posta u jistajara u da kollu jinaqas mill-impat li t fil baby f l għal ta, ta' incident. Eventualment, tal-kuxin sejn għala biex jikber iktar u sen tellaw il-head protector sa' U jtistajnota u koll il-harness il-webbing ta' ġewa il se jitla dejjem ma' spalla tal-baby. Ġifiri, aħna marriġnu qodun ninkwitaw u il-liqnu qoduna qilaw il-harness mit toqob differenti għax dal karsit sistema differenti il-li daw jitla u jinżlu me il-head protector tal-baby. Il-handle huwa ergonomik, ġifiri. Jek u impat impatt fil-karotza da sejna għalak s sit. Jek jirriġnu jirrifaw t-nejn minnis, jistaj jirrifaw t minnis. T t -il, t Means, u jekk persuna tħossu t-il tista' terfa' bit waħda hekk, b'żewġ idej, allura joffri vantaġġi differenti da tip ta' handle. U meta jitpoġġa' mal-art jiġi rocking karikot. Qed naraw il-kreatis bebe for kreatis kasit fuq eleja xażi. Sejn għala. U għanna l-eleja xażi waħdu. Issa l-eleja xażi għandu features avanzati, per eżempju għandek il-swivel wheels uddim li huma komdi ħafna, għalix wieħed ma jieċi tbaxxa ma sempliciment ta' iż wizzaw trimots u meta roti jiġu dritti jinqaflu għahedhom u għandek roti dritti. Daw se jintużaw per eżempju meta jkollok triq naqra imħarbta ta' dritti. Mal-bqija wieħed għandu dem juża l-swivel wheels biex ikun iktar komdu ġo supermarket, ġo ħwienet biex iddur u anka bit waħda. Għandu handles li joffri lek ta' ma mikollok umbrella, mobile, tem tista tuża jit wahda biex timbuttaħ. Għandu l-ekrum meta timxi, mandek għal fejtu qoddarek mawweċ, u bilanċjat tajjeb ħafna, meta t-litla bankina da, u faċ li ħafna biex tolliħ, għandu kol pedalaw biex wieħed jistajjenu kol jek ikonem il-bżon. Il-handle, huwa adjustable, skont il-tul tal-persuna, il-breaking system, jekk wieħed ikollu sandals fis-sajf jew flip-flops, m'għandux fejji joqgħod jol il fuq imma sempliċement jafas l-isfel u jinqaflu l brakes l l u tafas il-buttuna l blu u dawk reġaw ġew free. Il-suspension system mela ma ta' t tarbija għadha ħafifa u żgħira, ħajkollok suspension artab. Meta titqal it-tarbija, sempliċement għandna pedala oħraw u s-suspension ġi iżjed ilbes. Allura inti tista' tagħmel dak l-adjustment skont it-toqol tal-baby biex i ikollha rigba mill-aħjar u inqas ikolla vibration meta tkun qed per esempio fuq bankini li mhumiex daqseg dritti. Il-rota ta' wara tista' wkoll tinqala għaw buttuna fin-nofs, jekk trid u zaħir, jekk trid tagħmel maintenance wieħed jaraw wkoll seal bearing fin-nofs, ġifi dik toffri smoothness eċċezzjonali meta timbuttaħ. Meta ħanalquh nistgħu naqflu r-roti, innizlu l-handle kemm kem diġbida liħan. U da, jinaħlaq fi xeju U ħafna u jisajħi tħol kważi f'kull but ta' karotza. Jek t-tamlu jizar, nerġaw nistaw n li għalaw il-roti. U jieġi. Hafif, kollu aluminium, u b-saħtu ħafna bħala model. Bix jinfetaħ, tinafas il-buttuna l-ħamra, unbat, sembriċi meħti ġbet il-ħandel pala shopping tray u għas għandek għand ta' fejt iħat affariet mux għazin u għajt id dizajn fit-tont tal-handle li ħarġu bebe konfor li għas sabi għafna, streamlined un-bat għanurik kif jieħel il-pusher unit Pusher, fil-bidu namlu t-tarbija t-ħares il-ġenituri importanti ħafna il-li sa kemi kolla jisudak il-sena u nofs, bej tkun il-tara il-ġenituri għalli xukun jam dak il-kuntat tal-ajni għallu raj hossu sikuri. Jekk poġi ta' eta żgħira ħarsu l-barra, ma jkun jgħafu l-ħattu jgħossu għom insecure, apparti il-fatt li jgħna dieħmin zomu għajnejna fuq il-baby. Bħala pusher, il-le leja pusher għa padded, immensament, għandu d-dar solid minn għara sisfel, u meta jimtet għandu pozizjoniet varji imma l-importanti huwa għaf dan il-pusher, il-li l-angolu jidbiddel wahdu, ġvrimu 90 degrees, imma minn 90 degrees jimbidel għal 160 degrees. Il-ħanes, 5.5, jista jieġi adjusted pozizjoniet differenti biex skont l-etat tal baby kim podġu għata eta zaħira, nistaw nizlu l-ħanes għawek, għax importanti ħafna l-ħanes, meta jikonna tarbija, ma jkunx laxk, għalix xista jieġrinna. Konna l-baby liqda, nitilaw ċi bankina u jekk bil bejbi ma tkunx restrain tajba faċilment tista' ta' mill waħda waħda Wahda min raġuni tal-fej dejjem nużaw prem għall-ewel sitxur. l Le leja, ta' min nisemmu kol, u għad dizinjat li jistaj akkomoda baby min ta' twelit. Imma jinn, fl-opinjoni tijaj, dejjem nipreferi baby ta' twelit impoġġija ġo prem. Il-crash bar tista' tinqala buttuna wahda, bit wahda u tinqala u tiġa tiħel kif trit ġiħassiba daġi ġiħek kollok il-baby riqda. Ta' laħħa, erfajt il-baby u erġajt. Tista' tinqala totalment barra u koll. Jek ma tkun xrittu za' Meta wasal izmin, release buttons, anka per esempio kremi il-baby, da' faċilment idur u jiri iħajat il-barra il-dar tijaw l-leja le uwa kollu solid uwa il u għal maintenance bekk taħsel jow tiġbet un-baċ jintetaħ il-dar tijaw faċ liħafna xwiħet jammel il-maintenance meħtieġ u kollu xin u jinqala min wara il-kanopi tal-leja puċċe tista tikber u koll. Zip u dina toffri tar protezzjoni mis xemx. Anka il baby tkun min duda tiġi isa forma ta pram. Kif u għajt jistaj jennota u koll, il-footrest ta' mill-adjustment waheda. Fi jinti mandekx għal tilab bil-foot imma meta l-baby tkun bil-qeda, il-pozizjoni naturali taħħa, u ma li saħaj jekunu l-isfe, meta tkun min duda, il-pozizjoni naturali li jibdow tilajn il-saħaj wahedo. il-features principali tal leja pusċe. Fil-tinda, nissa nara u kol tiqa li għatajba biex meta jekunna tarbija. Fil-pozizjoni li jeta il qoddim tisa tara il-baby faċilment. Tinnotaw dan il Il -UV il li dawk għad apposta biex naqsu il-UV ta' xemx. Għad naraw il-window karikot fuq l elea għaxazi u se ispiega il-differenza bejn il-żewġ karikot available mill bebekon Din Dinja l compact karikot il-li għiħet jistajjuhu flok il-window karikot. Mala kif għiħet jara, din teħel sempliċi ħafna release buttons, tinqala u teġa teħel fuq il-modlu clip system faċilment ħafna. Il-compact karikot, kif kif jissuġġerixi iċsima, hija ja caricot ħafifa ħafna. Bin as features mill-windu imma, short għandek fire retardant, UV u resistant, u waterproof. Il-compact caricot tista teħel fil-karotza u kol bħal il-group zero. Ġifir il-bej bin istan fil-compact caricot code, fuq il-seat ta' wara l-ewel il-baby u saqa il-biba. L-istess għan wahlu il-kit mal-karozza. karotza U ħajħel l-kit. Għawek għdej l-baby u t-tini kit seħel ras il-baby. Għawwa dejjem ħansibu il-polystyrene li proteġi Fkas ta' impatt għal-baby. Tri-point il-li jitwal u jiqsar minn barra. Lining jinqala kollox

bħala prezz il-compact karikot hija eżjed ekonomika mill-windu karikot. Ġi għandek żewġ fatturi għandek il heffa il-prezz li huwa u bħala features għal it-tella dejjem is safe features li joffru il bebe konfo. Meta titpoġġa mal-art hija rocking karikot ukoll. Mal-3-in-1 u ukol wieħet wieħed isib il-basket. Dan huwa il bag tal-bebe comfort. Huwa basket li għandu changing mattress miħu. Iġi dal saqqu. Prezentament l istarġ jitolbuħ biex ikun parti mill-lista tal istarġ biex bista faċilment juża dan il-saqqu. Huwa rubberized, jitħassel, jintmesaħ faċli. Huwa l-istess kulur tal-prem li taħzel. Il-basket għandu kompartament separat għanna pi-changing ġewwa qed tisa tħatpoġġi nappis, creams, wipes separat biex inti ma toqgħodx tiftaħ kollox minn ġol-basket biex tagħmel nappi change meta tkun barra. Mal-flexi bag ukoll ħassib isotherm bag biex żom l-ikel frisk huwa insulated. Kompartament prinċipali li jistaw wkoll jitwessa meta jkollok dawk il-ġanet biżjed affarijiet minn normal. Kompartament prinċipali spazjuż fejn podġi l-bottles, ikel u għaffari toħra u għieċ tal-baby. U li għandu komdu għafna ta' tip ta' basket, għandu sistema ta' lock, illi kull ma ta' għamil kuote lock. Podġi għajem u nofs dawra u daj sir parti nix tijak. Minar ma joqot jiżloq. Ġifem maġina kik u inti kollok basket bis li set podġi għaw u joqot jizlo